Aġenzija Maltija bl-isem ta' Aurora Design Solutions li ġiet imwilda 6 snin ilu bħala startup lokali u li tispeċjalizza fid-diżinn tal-websites qed tħalli l-marka tagħha fl-industrija. Dan li spiċċat ġiet irreklamata wkoll b'mod prominenti fit-torri ta' Nasdaq f'Times Square, New York. L-Aġenzija fost ħafna li stabbilixxew irwieħhom fl-aħħar snin f'diversi joqsma anki b'inċentivi offruti mill-Gvern Malti permezz tal-Malta Enterprise esperimenti s-sodisfazzjon tagħha u qalet li hi onorata li minn aġenzija żgħira spiċċat esposta fil-qalba tal-Istati Uniti. Aurora Design Solutions kienet rebħet l-unur ta' startup ta' sena waqt id-Delta Summit u xogħol li għaddan tażlet speċifikament mill-kumpanija rinomata internazzjonalment fil-qasam ta' servizzi digitali Wix biex iżżur il-kwartieri tagħha f'Iżrael. Saqsejna lil David Vella l-fundatur u direttur tal-aġenzija dwar kif nibtet l-idea warix iddeċida li jaħdem f'din l-industrija. Waqalilna kif kollox beda minn kors li ma kellux jaqsam ma' negozju iżda ma' software. Fil-fatt u studja l-intelligenza artifiċjali per muwaqaf xem u ħal-pass kuraġuż biex kompla l-istudju tiegħu fuq livell ta' masters fin-negozju. Meta dħalt l-Università ddeċidejt li nagħżel kors tal-Artificial Intelligence, AI. Interessanti immens, tallimt ħafna u prattikament minn hemmhekk ħarġet tipo nisbet l-idea li noħloq din l-aġenzija. Bażikament waqt li kont qed nistudja full-time ukoll kont qed naħdem nagħmel proġetti żgħar l-emmulaw. Umbat minn hemmhekk bqajna nikbru u ġifieri sar baħna startup tad-Delta Summit ta' 2019 u minn hemmhekk tipo ħadna boost u ġejna bqajna nikbru u qegħdin illum. David kompla jispjega kif bosta klijenti jsibuha aktar faċli li jużaw is-servizzi li toffri Aurora Design Solutions minħabba qatt ta' inċentivi li toffri l-Malta Enterprise flimkien mal-Gvern li investa qatih fl-aħħar snin f'dan il-qasam. Hemm ħafna benefiċċji li l-klijenti tagħna jistgħu jieħdu, fosthom riċentement kien hemm grants tal-50% tal-e-commerce sa 5,000 euro kienu jiġu koperti mill-fondi tal-Unjoni Ewropea. Finalment David għamel appell għal dawk il-persuni li jixtiequ jibdlu l-ħolma ta' negozju li għandhom u ta' xi referenzi ta' gwida sabiex jassigura li meta wieħed jiftaħ negozju dan ikun ta' servizz professjonali bir-reputazzjoni tal-kumpanija tirrifletti dan. Żgħażagħ li għadhom żgħar nkorroġġihom jieħdu l-ewwel pass għax dik hija l-iktar ħaġa diffiċli u once li tieħu l-ewwel pass importanti immens li tkun online, ġifieri jew Facebook, social media, Instagram, website ovvjament u diversi channels oħra biex ovvjament inti tiġi magħruf. Apparti minn hekk imbagħad ovvjament għandek il-marketing li huwa importanti li jiġi applikat kif ukoll tagħti servizz li inti tkun lest li tirċievi inti stess. Jiġifieri ma tagħti servizz li inti tkun kontent bih.